Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor x'qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Therese Paċ li hija awtriċi u poeta ta' diversi xogħlijiet fil-sna differenti, fosthom 4 ġabriet ta' poeżija. Arpeġġi li rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fl-2004, Meta tkellimni, Sfumature u l-aktar wieħed riċenti In Her Element. Therese għandha wkoll 8 kotba għażar, fosthom Naqraw u Nirrimaw li huma set ta' 6 kotba ta' proża u poeżija. Hija repet ukoll diversi konkorsi kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta. Allura Therese, tgħidilna daqsxejn x'qrajt dan l-aħħar. L-ewwel nett grazzi tal-istedina Antonella. Kif qed tajjeb inti anke jiena ktib proża u ktib poeżija, però il-ġeneru preferut tiegħi huwa l-poeżija. Għalhekk illum ħsibt li nġib dan il-ktieb New and Selected Poems ta' Loris Edmond. Dan il-ktieb huwa ppubblikat minn Bladex Books illi minnu familjari mal-pubblikazzjoni tal-ktieb jaf illi hija kumpanija ta' pubblikazzjoni Ingliża li il-nies li tippubblika jridu jkunu diġà stabiliti fil-pajjiż tagħhom. Dwar il-poetessa Loris Edmond kienet minn New Zealand, twildet fl-ewwel parti tal-seklu 20 u mietet fit-2000. Hija meqjusa bħala waħda mill-poeti distinti ta' pajjiżha għaliex għax il-poeżija tagħha kienet imxerda ma' kullum kien. Barra minn hekk hija kienet pjoniera fis-sens illi meta f'pajjiżha kulħadd kien qed jikteb dak il-mod tradizzjonali, hi ma ddejqitx titbiet minn dak l-istil ta' kitba u ħadet stil ġdid ta' kitba li għan nifisha illi llum jisejjaħ kontemporanju. Kienet pioniera wkoll għaliex bdiet il-wow. Il-wow hija Words on Wheels, jiġifieri kienet flimkien ma' sħaba l-poeti kienu jduru b'karozza ma' New Zealand, fl-irħula, rurali u jaqraw il-poeżiji lin-nies biex iresqu l-poeżija viċin tan-nies ukoll. Hija poetessa li bħali kienet u rabbiet it-tfal u damet ma bdiet tippubblika tard ħafna f'ħajjitha, fil-fatt l-ewwel ktieb ħarġitu meta kellha 51. U minn hemm li hemm jiġifieri baqgħet qatt ma ħarset lura baqgħet tikteb u minħabba n-natura tax-xogħol tar-raġel tagħha vjaġġat f'ħafna pajjiżi fil-fatt fil-ktieb issemmi l-Afrika, South Africa, l-Balkani u Franza għexet ħafna fihom. Ħajja li qalbitha daqsxejn lilha u lill-familja tagħha, però wara jistess stqarret illi immaturata ħafna. Din il-ġabra fil-fatt fl-1985 rebħita il-Commonwealth Poetry Prize u ftit wara ġiet anki onorata mir-Reġina Elisabetta peress li New Zealand hija wkoll fil-Commonwealth. Hemm xi poeżija li laqtitek mod partikolari f'din il-ġabra? Bħala regola ġenerali il-poeżiji tagħha huma diretti ħafna u huma miktubi b'mod sempliċi li jista' jifhem kulħadd. Però meta inti taqra il-poeżiji tagħha mhux biss tifhem dak li tagħtek jiġifieri bħala kliem, imma iġġalek illi tifhem dak li anke ma qalitx. Għax il-mod ta' kif tibnija l-poeżija hija għandha karatteristika speċjali. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, Therese, għaddilna l-ħin sfortunatament. Aħna nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u nfakrukom fil-kompetizzjoni tagħna. Iktbulna u għajdulna l-kodba li qed taqraw dan l-aħħar, għamlu like tal-Facebook page tagħna National Book Council Malta u lejn l-aħħar ta' din l-iskeda aħna se nistiednu l xi ħadd minnkom biex jiġi u jkellimna dwar dak il-ktieb. Għalhekk, grazzi ħafna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.